Il-mod kif nitkellmu, il-mod kif naġixxu ma' nies bi problemi ta' saħħa mentali jagħmel ħafna differenza u kull wieħed waħda minna għandu rwol biex l-istigma marbuta ma' dawn il-problemi tonqos u magħha tkun qed tonqos ukoll id-tbatija ta' ħafna nies. Hekk qal il-President ta' Malta George Vella f'diskors li għamel fil-Jum Dinji iddedikat għas-saħħa mentali. Permezz tal-empatija u rispett reċiproku, aħna l-koll nistgħu nagħmlu differenza kbira kif nitkellmu dwar u naġixxu ma' nies bi problemi ta' saħħa mentali. Bħala poplu nkunu verament qegħdin nagħtu semna biex ikonna soċjetà aktar ġusta. George Vella stqar li s-saħħa mentali għandha tingħata importanza ċentrali f'kull qasam tal-ħajja tagħna u titqies b'mod aktar wiesa' u wassal messaġġ ta' kuraġġ b'mod speċjali lill-anzjani f'dan iż-żmien diffiċli u enfasizza l-bżonn li tinħoloq politika inklusiva. Fil-Jum Internazzjonali dwar is-saħħa mentali nenfasizza l-bżonn li fil-waqt li nsalvaw kemm nistgħu l-ispazji miftuħa tagħna u nħabbirku għal ambjent nadif huwa importanti li noħolqu politika inklusiva u li ma tibqax tħares lejn problemi relatati mas-saħħa mentali b'mod negattiv u bistmerrija. Il-President ta' Malta kompla li kampanji li jiffukaw fuq il-bilanċ bejn ix-xogħol, l-istudju u l-familja u dawk dwar il-bilanċ bejn il-progress u l-preservazzjoni ta' spazji miftuħa u ambjent nadif huma fost il-fatturi li jippromovu s-saħħa mentali b'mod kollettiv u referaw kollha l-impatt negattiv li ħallit fuq is-saħħa mentali ta' ħafna il-pandemija tal-COVID-19. Il-President spjega kif is-saħħa mentali hi fluida u kulħadd hu suġġett li xi darba jista' jiżviluppalu problemi ta' dan it-tip.